L-eks kap nazzjonalista Adrian Delija reaġixxa b'saħħa għal ġlied intern li baqa' jiddomina fil-Partit Nazzjonalista u tenna li min jikkritika b'mod kostruttiv m'għandekx talaqlu ħalqu. Delija għal dan ftit jiem biss wara l-aħħar allegazzjonijiet fil-konfront tal-kap Bernard Grech mill-kandidat nazzjonalista u sindku ta' San Ġiljan Albert Buttigieg u li b'riżultat tagħhom l-istess kap qal li min joħroġ jikkritika l-operat tal-partit minn barra ma jkollux intenzjonijiet tajbin. Inti qatt ma jista' jkollok intenzjoni tajba illi tmur fil-pubbliku u tattakka jew tipprova tkisser il-partit meta inti taf li għandek strutturi fil-partit illi l-amendments rule of law għandna nużawhom biex intejbu dawk l-affarijiet li ma jkunux fl-opinjoni tagħna sejrin tajjeb. Mistoqsi fuq din id-dikjarazzjoni mill-preżentatur tal-programm hekk kif huwa ċar li qed jintuża kell differenti mill-kap attwali għal dak li kien jintuża Adrian Delija, l-eks kap għalhekk. Bl-istess riga però min jikkritika b'mod kostruttiv, min irid id-diskussjoni għax jemmen illi jrid jikkontribwixxi, ara m'għandekx talaqlu ħalqu. F'botta ċara lejn il-kap Bernard Grech u deputati bħal Marketni Sammut, Adrian Delija fakkar fl-importanza tal-konsistenza. Dan anke fid-dawl ta' kif l-hekk imsejħa Blue Heroes għamlu 3 snin jitkellmu kontrih kontinwament fl-apert biex niżluh minn kap. U ħafna nies bdew jgħidu ma mxewx bl-istess scale hekk ma' Delija. X'tirrispondi għalija din? F'moħħi hija xi ħaġa ta' passat konsistenza. Delija fil-fatt irrimarka kif fil-każ tiegħu kien hemm litteralment sabotaġġ. Immur iktar hu, għax kien hemm litteralment sabotaġġ. Sostna wkoll il-kritika fil-konfront tiegħu ma kienx waħda kostruttiva imma distruttiva. Mhux għax kritika, għax li tikkritika naħseb li hija xi ħaġa tajba. Mhux għax kritika b'mod mhux kostruttiv, imma kritika distruttiva. Dawn id-dikjerazzjonijiet mid-deputat nazzjonalista jkomplu jikkonfermaw kemm fil-Partit Nazzjonalista qed jiddomina ġlied internu ntriċċi dan hekk kif kull ma jmur qed toqrob id-data tal-konferma ta' Bernard Grech bħala kap mal-kunsilliera u hekk kif qed jipprova jintoġob ma' żewġ fazzjonijiet fid-Dar Ċentrali, issa l-kap attwali spiċċa jipprova jpaċi ma' żewġ naħat tant li spiċċa f'morsa.